l-4 ta' Marzu 2008 għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu tinstema' splużjoni kbira. L-esplużjoni ġejja minn triq ħaldej fin-Naxxar. X'ġara? Mill-ewwel informazzjoni jirriżulta li f'dak il-ħin f'garaxx ta' waħda mir-residenzi ta' din it-triq kien qed jiġi maħdum xi logħob tan-nar illegalment. Xi ħaġa fil-proċess tmur ħażin. L-esplużjoni teżżes it-triq kollha. Tiġġara fid-dar li fiha kien qed jinħadem in-nar. Bit-teżżiża tal-esplużjoni jaqgħu wkoll iż-żewġ tidjal li jmissu magħha. Fit-tliet tidjal li jiġġarfu ikun għad hemm xi residenti. Tfajla ta' 15-il sena. Il-persuna li kienet qed taħdem in-nar u om ta' 35 sena. Sina. Rachel, it-tfajla ta' 15-il sena jirnexxielha toħroġ minn qalb it-tifrik u s-salva. Eżatt kif Rachel tkun ħirġa minn qalb it-terrapin, van li kien qiegħed ipparkjat quddiem il-garaxx jieħu n-nar u jisplodi. Il-van itir, jaħbad mad-dar ta' faċċata u d-dar tieħu n-nar ukoll. Fuq il-post jaslu l-membri tal-forzi ċivili kollha. Jibda t-tiftix għall-vittmi. Ftit tas-sigħat wara jinstabu partijiet mill-ġisem ta' Paolo Camilleri ta' 47 sena. Paolo jiġi ċertifikat mejjed fuq il-post. Jibqa' għaddej it-tiftix matul il-lejl. Ftit qabel is-6 tal-ħamis filgħodu minn qalb it-terrapin jinħareġ il-ġisem bla ħajja ta' Sina Sammut, om ta' żewġ ulied. Fost il-ħafna ħsarat, din it-traċedja kawża tal-logħob tan-nar illegali neħħi l-ħajja ta' żewġ persuni.